l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-aħħar tal-2023 kien innotat li għal kull persuna li tirreġistra mal-Jobs Plus kien hemm 8 vakanzi disponibbli tax-xogħol. Innotat dan il-gazzetta llum fl-aħħar ħarġa tagħha fejn analizzat ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dawn in-numri juru kif is-sena l-oħra kien hemm 7656 post tax-xogħol vojt. Ta' min ifakkar li s-sena l-oħra l-pajjiż baqa' jirreġistra rekord baxx ta' persuni fil-lista tal-qatt fejn saħansitra dawn niżlu taħt l-1000 persuna. Illum tinnota kif din kienet l-akbar rata ta' postijiet ta' xogħol vakanti qatt osservata minn meta bdiet tinġabar statistika ta' dan it-tip lura fl-2017. Minn barra hekk sabet li matul 2023 l-impjiegi f'Malta kibru b'6.5% filwaqt li fil-bqija tal-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 1.2% biss. Hawnhekk intqal kif in-negozji f'pajjiżna kellhom ferm aktar impjiegi li xtaqu jimlew imma li ma sabux nies biżżejjed għalihom. Fit-tmiem l-2022 il-postijiet ta' xogħol mhux vakanti kienu jgħoddu għal 6407. Dan ifisser li f'Malta r-rata ta' xogħlijiet mhux mimlijin żdiedet minn 2.6% fl-2022 għal 2.8% fl-2023, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 2.7%. Il-gazzetta komplet tinnota kif meta wieħed iħares lejn dawn is-setturi li l-aktar qed ifittxu ħaddiema kien hemm is-servizzi professjonali fejn il-postijiet vakanti kienu jammontaw għal 1700. Isegwi kien hemm is-settur tal-imnud b'1038 post ta' xogħol vojt u lukandi u ristoranti li kellhom bżonn 990 ħaddiem aktar. Kien hemm ukoll 663 post ta' xogħol vakanti fil-manifattura, 617 fl-informazzjoni u l-komunikazzjoni u 597 fir-remote gaming. Fis-settur tal-kostruzzjoni kien hemm bżonn 463 ħaddiem, 396 post ta' xogħol mhux mimli fis-servizzi finanzjarji u 315 fis-settur tas-saħħa.